l-spiritualità taf tkun parti importanti mill-ħajja ta' persuna. Tista' tfisser affarijiet differenti għal nies differenti. Ir-reliġjon tista' tkun parti mill-spiritualità, imma mhux bil-fors. Il-bżonnijiet spiritwali iħadnu fihom il-bżonn ta' skop u sens fil-ħajja ta' persuna. Is-sens li tagħmel parti minn xi ħaġa, li tħobb u li tkun maħbub. U tas-serenità. Il-mod kif persuna tipprova taqdi l-bżonnijiet spiritwali tagħha jiddependi minn dak li hu ta' valura li hawn. Xi nies jafu jagħżlu t-talb, oħrajn jafu jqattgħu xi ħin fil-kampanja, jew ifittxu li jkunu ma' nies li jħobbu. Il-valur ta' dawn il-prattiċi jaf jinbidel skont li jkun importanti għal persuna f'dak iż-żmien partikolari. Għalhekk l-ispiritwalità taf tkun element kruċjali ta' kif wieħed ikampa bil-mart, it-trattament u l-ħajja nnifisha. Id-direttur spiritwali ta' Hospice Malta joffri gwida spiritwali u kumpanija lill-pazjenti u lill-familjari tagħhom u jkun magħhom fis-silenzju kif ukoll fid-dialogu matul perjodi diffiċli ta' tensjoni. U fuq kollox ikun preżenti matul il-vjaġġ spiritwali u l-esperjenza tal-ħajja. Dan is-servizz huwa offrut kemm fuq bażi individwali kif ukoll bħala familja.